19 l-artist Malti tal-arti performattiva preżentaw il-proġetti tagħhom lil professjonisti internazzjonali tal-industrija waqt avveniment ta' pitching imtella waqt il-Fringe Festival f'Edinburgh l-Iskozja, dan bħala parti mill-programm ta' żvilupp professjonali tal-Kunsill Malti għall-Arti li ma' programm idum 18-il xahar u jħejji lil prattikanti fl-arti performattiva għat-touring internazzjonali. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli għalli f'Edinburgh l-prattikanti Maltin ingħataw opportunità japplikaw il-ħiliet u l-arfin li żviluppaw tul il-programm tal-Kunsill. U għamilna wkoll il-pitching session fej iltqajna ma' nies li jirrappreżentaw il-venues kollha ġewwa Edinburgh sabiex jintazlu il-produzzjonijiet Maltin li s-sena d-dieħla f'Awwissu tal-2027 ser jittellaw fil-Malta Showcase u qegħdin nagħtu pjattaforma lill-artisti Maltin sabiex jitellaw xogħolhom fl-ikbar festival tal-arti performattiva fid-dinja. Waqt il-Fringe Festival il-parteċipanti Maltin raw ukoll xogħol Malti li diġà kienet jispikka waqt il-Fringe Festival fejn il-grupp attenda l-prestazzjoni ta' The Trials of Magnus Kofinki. Preżenti fil-kapitali Skoċċiża l-Kummissarju Għoli Malti għar-Renju Unit, il-Professur Stephen Montfort. Aħna min-naħa tagħna tal-High Commission ġo Londra qed nippruvaw nagħmlu minn kollox biex noħolqu network nistgħu ngħinu it-talent Malti. Kemm ġo Londra imma f'dan il-każ ġo Edinburgh. Il-kap eżekuttiv ta' Relazzjonijiet Kulturali Internazzjonali fil-Kunsill Malti għall-Arti, Annabel Stivala, spjegat li l-programm iħejji l-artisti Maltin biex jieħdu xogħolhom barra minn Malta. Sa dorna fuq anka performing arts u għalhekk huwa importanti ħafna li x'qegħdin nagħtu it-tools kollha biex ngħidu hekk l-għodda kollha lill-artisti Maltin biex jimirħu l-barra minn xtutna. L-inizjattiva tal-Kunsill Malti għall-Arti oriġinarjament attirat 30 applikazzjoni fejn 19 il-proġett għaddew għal proċess tal-mentoring permezz ta' programm li inkorpora workshops, masterclasses, skambju ta' għarfien u taħriġ professjonali. Il-Ministru għall-Arti, il-Kultura u Wirt Nazzjonali, Malcolm Pola Ġużgalja, għalli l-fatt li qed naraw artisti Maltin jippreżentaw xogħolhom f'Edinburgh huwa ta' sodisfazzjon kbir għal kull min kien involut fil-proċess u huwa wkoll riżultat tanġibbli tad-direzzjoni li l-pajjiż għandu fil-qasam tal-kultura.